Ġraw ħafna affarijiet li ma kellhomx isiru, imma verament kienu żbalji hija din id-domanda li ssaqsi Sion Grek, il-persuna li fl-2005 nqatlet fil-Marsa, każ illi għadu miftuħ beraħ wara ġuri li fit-tmiemu iż-żewġ akkużati ewlenin ġew liberati. Mal-programm magħkom Rita Borċ Sion tirrakkonta kif il-familja għandha dubji kbar rigward il-mod ta' kif saru l-affarijiet inkluż mill-pulizija. Intervistata mill-Leo Hogg, Sion tgħid li matul il-ġuri spiċċaw għaddew minn martirju ieħor. Dan fil-waqt li semmiet diversi żbalji ħonxrin li saru mill-prosekuzzjoni u mill-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Fost iż-żbalji saru skont Sion hemm li l-pulizija ma waqfux il-karozza li kienet ilha rrappurtata niesa. Iżda minflok waqfu karozza oħra. Dan apparti li hemm ittra anonima dwar iqtil li spiċċat inqerdet. Meta Rita Borċ ġiet mistoqsija x'kienet ir-raġuni għalfejn ikkaż dam 18-il sena biex instemma fil-qorti iwieġbet b'dan il-mod. Ma tawx każ li forsi x'kienet prostituta u kien gej ħelsu minnu, qed nitkellem dak iż-żmien kienet naqra kera l-affari, mhux bħal illum. Illum kollox open. Ngħidlek li l-pulizija ħelsu minnu u daqshekk u tawx każ. Sion qalet li familja tixtieq biss ġustizzja wara dan il-qtil makabru. Jina nixtieq li jerġa' jinfetaħ il-każ, illum għandhom il-provi kollha hemmhekk. Tajlanka qabel kien xaw it-teknoloġija la illum. U forsi ma joħdux dak l-iżbalji kollha li ħadu u naħseb jiena kieku jagħmlu naqra iktar sports il-każ ta' hija jissolva. Aħna nixtiequ ġustizzja. Il-ġuri ta' Sion Grek kien intemm verdett mill-ġurati li ħeles li żewġ barranin li kienu qed jiġu akkużati, u għalhekk sal-lum dan għadu każ miftuħ.